Fl-attività ta' tlieta fil-ghaxija fuq il-Fosos tal-Floriana, l-Prim Ministru Lawrence Gonzi ħarab milli jwieġeb mistoqsija li saritlu dwar l-inkwiet intern fil-Partit Nazzjonalista u dwar kif gvern immexxi minnu jista' jiggarantixxi stabbilità fit-tmexxija tal-pajjiż. Fil-prezenza tal-Ministru Austin Gatt u s-Segretarju Personali tiegħu Manuel Delia, spikka t-tifhir tal-Prim Ministru għar-riforma tat-trasport pubbliku. Mela aħna meta minna riforma ta' trasport pubbliku taħsbu intom li sidin ta' karozzi tal-linja ma ħadux bi kbira, mhux tajjeb għal pajjiżna, mhijiex ħaġa tajba għal pajjiżna u dawn mhux kollha deċiżjonijiet li bil-fors forsi tiddiżappunta lil-wieħed imma tkun qed tagħmel il-ġita għal pajjiżna. Qabel ma bdiet id-diskussjoni spikka t-tnejn bejn il-Prim Ministru Lawrence Gonzi u Manuel Delia u David Casa, it-tnejn li huma kandidati fuq il-ħames distrett li minnu kien elett fl-aħħar elezzjoni ġenerali id-Deputat Franco Debono. Minkejja li fil-Parlament il-Prim Ministru nnifsu vvota kontra dħul tad-divorzju, anki jekk il-poplu b'maġġoranza assoluta vvota favur id-divorzju b'referendum, huwa ftaħar li jinsab gburi li quddim il-verdett tal-poplu dejjem baxxa rasu. Jien gburi li kap ta' partit li quddim il-verdett tal-poplu dejjem baxxejna rasna u rrispettajna dak il-verdett. Kif ammetta huwa stess, il-Prim Ministru reġa' semma ċifra 20,000 impjieg ġdid minkejja li l-istatistika tal-Unjoni Ewropea u tal-Gvern stess imkien ma jikkonfermaw dak li qed jgħid il-Prim Ministru. Jiena ħanfakkarkom ftit ċifri illi semmejnihom diversi drabi f'dawn l-aħħar ġranet. 20,000 post ta' xogħol ġdid. Lawrence Gonzi semma wkoll aspetti ġodda tax-xogħol. U xogħlijiet ta' ħaddiema illi xogħolhom huwa iġorru materjal li jmorru ġol magni li għandhom robot. Il-Prim Ministru reġa ftaħar bl-apparat li hemm fl-isptar Mater Dei. Mingħajr iżda ma reġa' għamel ebda referenza għall-ambulanzi antiki u għall-eluf ta' pazjenti li fl-aħħar snin kellhom jagħmlu sigħat sħaħ jistennew fil-kurituri tal-emerġenza qabel ma jingħataw sodda. Tajnieh sptar ġdid, l-aqwa sptar li stajna nagħtu bl-aqwa equipment.